L-ex Prim Ministru Joseph Muscat innota id-differenza bejn il-proposti b'appoġġ lil ħaddiema li tħabbru mill-Partit Laburista b'super bonus ta' 1000 euro fis-sena u rebates ta' garanzija mill-Partit Nazzjonalista. F'kitba fuq il-medja soċjali Dr. Muscat spjega l-aħħar darba li rebaħ l-elezzjoni ġenerali fl-2008 il-Partit Nazzjonalista kien wieħed tnaqqis fit-taxxa iżda ma wettqux u kellu jkun gvern ġdid Laburista wara l-2013 li wettaqa u baqa' jnaqqas it-taxxa permezz tat-tax refund. U qal li l-proposta ta' Alex Borg għal din l-elezzjoni li tipproponi ħlas ta' 1200 euro lil kull ħaddiem apparti n-nuqqas ta' kredibilità u żbalji banali fil-kalkoli laqqas biss is-sostenibbli. Huwa irrimarka l-argumenti tal-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana li kixef l-iżball gravi ta' madwar 250 miljun euro f'dak propost mill-Partit Nazzjonalista għaliex meta timmultiplika 1200 euro għal 300,000 ħaddiem l-ispiża tiswa 360 miljun euro u mhux bejn 110 miljun euro u 130 miljun euro kif qal Alex Borg. Dr. Muscat semma li din il-proposta l-Partit Nazzjonalista miftuħa għal 300,000 ħaddiem, jiġifieri tinkludi ħaddiema minn pajjiżi terzi li jkunu għadhom ġew fil-waqt li super bonus ta' 1000 euro li qed jipproponi il-Partit Laburista igawdu minnu 200,000 ħaddiem li huma il-Maltin, l-Ewropej u ħaddiema li ilhom jaħdmu f'pajjiżna minn tal-inqas 5 snin. Dr. Muscat qal li allura tal-Partit Nazzjonalista se tattira iżjed ħaddiema barranin minn pajjiżi terzi li jaqbdu u jiġu u dan fakkar li dan waħdu ukoll joħloq kontradizzjoni estrema mar-retorika nazzjonalista li l-ħin kollu jargumenta kontra il-ħaddiema barranin. Fl-aħħar net Joseph Muscat qal li lil mill-miżuri individwali il-kwistjoni kollha tibqa' waħda ta' kredibilità u kemm il-proposti ikunu realistiċi u finanzjarjament sostenibbli.